ħabret konnessjoni diretta bil-helikopter bejn Għawdex u l-isptar Mater Dei. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Nabela. Il-ispjega kif b'din il-konnessjoni il-pazjenti se jkunu trasferiti bejn iż-żewġ sptarijiet fi ftit minuti. Il-Ministru Nabela qal li sa mill-bidu li beda jaħdem l-isptar Mater Dei, il-helipad ma wettaqx l-iskop oriġinali tiegħu minħabba sfidi vari li spjega kienu jimpedixxu l-inżul tal-helikopters. Spjega li l-Ministeru fehem l-importanza kritika ta' helipad li jiffunzjona fi sptar ċentrali fejn kull minuta tgħod biex jiġu salvati l-ħajjiet. Qal li għalhekk ir-riabilitazzjoni ta' dan is-sit ġiet trattata bħala priorità. L-ewwel titjira saret bħala test ftit tal-jemilu. Il-Ministeru qal li l-proġett qed isir b'koordinazzjoni bejn il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, Transport Malta u speċjalisti tal-avjazzjoni internazzjonali. Fl-10 ta' Diċembru l-konnessjoni intużata l-ewwel darba għall-użu mediku meta pazjent Awċi ittajjar minn Għawdex għal Mater Dei fi stat ta' emerġenza. It-titjira ħadet kwarta. Sa ftit tal-ġimgħa ilu l-pazjenti minn Għawdex kienu jitniżlu bil-helikopter fil-helipad tal-Isptar San Luqa u wara kienu jitwasslu b'ambulanza fl-Isptar Mater Dei. Il-Ministru Nabela temm jgħid li dan huwa żvilupp kruċjali fil-kura tal-pazjenti Awċin u li saħħet il-pazjenti tibqa' priorità u għalhekk se jara li jkompli jsaħħaħ is-servizz b'helipad fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex.